Jekk kont qiegħed id-dar tara aktar television, ifrankajt fil-fuel. Din kienet il-ġustifikazzjoni li tal-Ministru Michael Falzon meta kien mistoqsi għaliex il-familji mhux se jingħataw roħs fuq il-konsum domestiku tal-elettriku. Hawnhekk ma nistgħux ukoll li kun id-dar forsi f'xar iktar television, ma forsi ħlejt anqas petrol jew diesel. Mhux ninsew li qed naraw traħħis issa b'dak li huwa fuel ta' 35 cents fuq kull gallun. Dan l-istazzjon għamel din il-mistoqsija lill-Ministru tal-Affarijiet Soċjali fid-dawl tal-fatt li f'dawn l-aħħar 3 xhur in-nies kienu qegħdin aktar id-dar bil-konsegwenza li żdied il-konsum ta' elettriku. Barra minn hekk ħafna minn dawn il-familji raw tnaqqis sostanzjali fl-introjtu tagħhom jew saħansitra tilfu l-impjieg. Dan minn barra l-fatt li minn stħarriġ li sar il-poplu Malti wawċi qed iħallas 7 darbit aktar għal gass li qed jinxtara mill-power station ta' Konrad Mizzi. Kwistjoni oħra li qamet f'dawn l-aħħar jiem marbuta mal-beħ tal-proprjetà. Il-miżura ta' tnaqqis fit-taxxa u fil-boll li tħabbret mill-Prim Ministru Robert Abela tnejn li għadda, madankollu l-Kunsill Notarili qafża li sakemm joħroġ l-avviż legali, in-notara jibqgħu inaqsu t-taxxa u l-boll bir-rata attwali u l-klijenti japplikaw għal refużjoni. Dan wassal biex il-bejja u x-xerrejja li kienu fuq konvenju u waslu biex jiffirmaw il-kuntratt ipposponew l-iffirmar sakemm joħroġ l-avviż legali, li ironikament fisser li waqqaf f'minflok xpruna is-suq. Il-Ministru Falzon ikkonferma li qed jiġri hekk iżda qalbis li l-avviż legali huwa imminenti. Kollok konvenju qed tistenna wasal tarjef daħlet il-miżura posponija. Żgur mhux forsi. Allura hemmhekk l-iskema ħabbret nhar it-tnejn qed isiru preparamenti illi ikun aħjar veru kif qed tgħid inti li għandu jħallas 1.5 ħallasom fil-bidu mhux iħallasom ma joqgħod jitlob refunds li jiena wer illi qed isiru preparamenti minn naħa tal-Ministeru tal-Housing. Akkomodazzjoni soċjali. Il-legal notice hija imminenti biex ngħidlek tajjeb, imma rridu issa nagħmlu mhux is-sistema tkun in place, imma daħ jkollok ċertu tweakings, dak jaqalek naqra barra li jaqalek naqra ġenba. Waqt konferenza tal-aħbarijiet Michael Falzon rat ħajr lil ħaddiema tal-qasam soċjali li baqgħu jaħdmu u jipprovdu s-servizzi lill-komunità fiċ-ċirkostanzi tal-pandemija. U qal li s-servizzi li daħlu fi żmien il-pandemija bħal helpline għal min qed ibati mis-solitudni se jibqgħu fuq bażi permanenti.